Kienu 33 minuta tal-erba filgħodu meta terremot ta' forza 6 fuq l-iskala Richter għeżżeż iċ-ċentru tal-Italja. Teżiża li kienet irreġistrata wkoll fuq l-istrumenti ta' kejl ta' teżiż f'Malta. L-epiċentru ta' terremot kien qrib Akkuma li huwa Matriċe fil-provinċja ta' Rieti. Bil-lokala Matriċe jsofri danni sostanzjali tant li f'intervista telefonika ma' Stazzjon Taljan is-sindku imbikkem qal il-lokal madux hemm. Qui è un paese che non c'è più. Posso immaginare, Sindaco, la situazione? Lei ha visto diversi edifici collassati? No, ma proprio non ci stanno più. È un dramma. It-teżiża ewlenija kienet segwita minn għexieren ta' repliki magħrufa bħala aftershocks, b'wħud ta' qawwa iktar minn 4 fuq l-iskala Richter. Il-ħidma ta' salvataġġ bdiet minnu fih b'ħafna jqalbu fit-tifrik bidejhom biex isalvaw lil dawk li nqabdu taħt it-tiġrif, filwaqt li tul il-jum ittellgħu numru ta' tinet biex jilqgħu fihom l-eluf li spiċċaw bladar. Is-serje ta' terremoti għal-ħin twil tqablu ma' dak ta' kwila f'April tal-2009 lill-qawwa tiegħu kienet ħallit 4 sħiħa. Il-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi ħassar żjara f'Pariġi biex iżur iż-żona tat-terremot u jagħti l-appoġġ tiegħu. F'diskors minn Palazz Chigi saħaq li ħatmu se jitħalla waħdu. Prendiamo l'impegno da qui oggi da Palazzo Chigi che non lasceremo nessuno da solo, nessuna famiglia, nessun comune, nessuna frazione e mettiamoci al lavoro. Perché le prossime ore possiamo continuare a strappare dalle macerie delle vite umane e possiamo restituire una speranza a quei territori così duramente provati. Sadan it-tant Malta se tkun prezenti fl-operazzjonijiet ta' salvataġġ permezz ta' SOS Malta Urban Search and Rescue K9. Qabel it-tluq tagħhom lejn Italja, John Gera mill-organizzazzjoni kellimna dwar l-għajnuna li mistennija joffru. Bħala nista' nkunu 5 persuni. Is-sezzjoni hija tal-klib, jisentelgħu ġiex klib magħna. U l-assistenza tagħna se tasal għadha kmieni fil-ħodu, ġifieri aħna ma tul il-lejl se nibqgħu insuqu lejl parti mill-quta, kif naslu hemmhekk imbagħad jibda x-xogħol neċessarju. F'kummenti ma' dan l-istazzjon l-ambasċatriċi Maltija l-Italja Vanessa Fraser innotat il-ħidma mill-ambasċata biex tiżgura s-sitwazzjoni ta' Maltin residenti jew fi żjara fi żona mill-quta. Sostniet li ma jidhirx li kien hemm Maltin vittmi tat-terremot, madankollu hemm uħut li ħassew it-teżiża u ħadu l-prekawzjonijiet meħtieġa. Thankfully aħna sejrin nagħmlu dan ix-xogħol, sirna rajna li ma kienx hemm Maltin li kellhom problemi. Tkellimna ma' familji li jgħixu f'dik iż-żona, kien hemm min ħass l-ewwel teżiża lura mbagħad ħareġ raqat fil-karozza pereżempju. Fl-istess waqt fakret li kull min jaf Maltin fiż-żona mill-quta għandu jinforma lill-ambaxxata Maltija f'Ruma fuq 00 39 42 41 24 37. Il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin fuq 21 24 21 jew fuq l-email crisis.mfa@gov.mt.